Skatta l-proċess għal konsultazzjoni pubblika dwar inizjattiva leġislattiva biex jiġi żgurat li persuni li fiqu mill-kanċer ma jibqgħux jiġu diskriminati tul ħajjithom kollha minħabba il-passat mediku tagħhom. Dan tħabbar l-erba' filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet immexxija mill-membru parlamentari Laburista Amanda Spiteri Grek li enfasizzat li wasal iż-żmien li s-soċjetà tirrikonoxxi d-dinjità ta' persuni imfejqa mill-kanċer u tiżguri li ma jiġux ittimbrati għal ħajjithom kollha għal-marda li diġa għelbu. Ġi spjegat li bħalissa s-sitwazzjoni f'pajjiżna turi kif minkejja l-proċess mediku u trattament, ħafna individwi li għelbu l-kanċer għadhom iħabtu wiċċhom ma' ostakli inġusti snin wara li jkunu fiequ. Dawn il-persuni jiltaqgħu spiss ma' diskriminazzjoni fl-impjieg kif ukoll fl-aċċess għal servizzi finanzjarji, inkluż ħlas ogħla għal polozz l-assigurazzjoni jew saħansitra rifjut totali. Naħsbu illi nkunu aktar ġusti. Għaliex aħna fil-politika rridu nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u verament nistgħu nagħmlu biha b'din il-kampanja propju u nbidlu fi proposta leġislattiva mela ejja nitkellmu, ejja niddiskutu u propju din kollu mhux biss konsultazzjoni pubblika, però ħajkun hemm ħafna side events li ħanitkellmu mal-stakeholders ewlenin biex verament naslu. Jien ħadd pjaċir li jidher il-sentimentu li naslu għal soluzzjoni. Fil-fatt qed ikun propost li wara perjodu ta' preskrizzjoni mill-aħħar trattament, persuni mfejqa mill-kanċer ma jkollhomx għal xiex jiddikjaraw il-passat mediku tagħhom għal skopijiet ta' servizzi finanzjarji jew impjieg. Il-perjodu ta' preskrizzjoni inkludi 10 snin għall adulti u 5 snin għal dawk li rċivew dijanjosi u ġew trattati qabel l-età ta' 21 sena. Bord speċjali magħmul minn żewġ professjonisti mediċi u avukati se jistabilixxi meta mitlub l-aħħar dat ta' trattament u jiżgura applikazzjoni ġusta tal-liġi. Intqal li diversi pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa diġà implementaw din il-miżura. Mal-mikrofonu ta' One News it-tabib Isaac Zara qasam l-istorja tiegħu dwar kif 4 snin ilu kellu jagħmel xi testijiet tad-demm u qalulu li għandu leukemia, però wara ħafna sagrifiċċji irnexxielu jeleb din il-ġlieda. Bassinilu ħadd l-aħbar tal-leukemia, li kelli leukemia. Għalija imma anka fil-fatt li kelli kuntest min-naħa tal-mediċina kont nobsor li forsi hija xi ħaġa li possibilment nista' ngħaddi minnha fil-futur meta nixxieħ għax kienet għall-inqas kont naħseb li kienet marda li iktar tikkonċerna nies ta' età ikbar minn tiegħi. Allura bħalmat ġifieri kienet sajjeta fil-bnazzi. Apparti minn hekk ukoll l-lom tad-dar mhijiex l-unika ħaġa titfa' fl-equation għax hemm spejjeż oħrajn li jiġu part and parcel magħha li forsi eventwalment forsi jekk mhux għalija mal ħaddieħor se tiddetermina jekk jistax ikollhom futur. Din il-konsultazzjoni għandha miftuħa sa 26 ta' Settembru u kull min jixtieq isemma leħnu jista' jagħmel dan fuq l-indirizz elettroniku amanda.spiteri.1@parliament.mt. Għal ftuħ ta' din il-konsultazzjoni pubblika kien hemm preżenti wkoll Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, diversi membri parlamentari u professjonisti fost oħrajn.